Fiċ-ċirkostanzi straordinarji li pajjiżna għaddej minnhom bħalissa minħabba l-COVID-19, il-maġġoranza assoluta tal-pajjiżi madwar id-dinja jadottaw skema ekonomika li tista' twassal għal inugwaljanzi kbar u sussegwentament faqar fost dawk l-aktar vulnerabbli f'dan iż-żmien ta' kriżi. Dan il-każ ma japplikax f'Malta. Frott l-għaqal finanzjarju ta' dan il-Gvern fl-aħħar snin wassal biex il-miżuri fiskali li ħabbar il-Prim Ministru din il-ġimgħa mhux biss se jgħinu lil dawk li jifilħu l-inqas iżda saħansitra is-somma ta' 800 euro se tkun qed tisboq bi ftit il-paga minima nazzjonali. Min-naħa tagħhom l-employers se jimpenjaw ruhom li jħallsu fuq din il-garanzija tal-Gvern, somma addizzjonali sa' 400 euro. Bekk, kull min fis-setturi li żjed mill-quta kien jaqla sa 1200 euro paga bażika issa għandu s-serħan tal-moħħ li din mhux se tkun mittiefsa. Aktar żviluppi dwar dan se jkunu fil-ħarġa tal-Gazzetta Kulħadd tal-Ħadd 29 ta' Marzu. Kopja tal-Gazzetta tista' tinkiseb ukoll miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.